Ir-rapport ta' Transparency International li poġġa lil Malta fl-ar post fl-istorja f'dak li għandu x'jaqsam mal-korruzzjoni jikxef ukoll xejra inkwetanti oħra. Is-sinjuri qed japprofittaw mill-korruzzjoni u jkomplu jsiru dejjem iżjed sinjuri waqt li dawk li għaddejjin bid-diffikultajiet qed ikomplu jiftaqru u jsofru l-inġustizzi. Dan ir-rapport huwa konferma ta' dak li qed jiġri f'pajjiżna fejn il-Ministru Konrad Mizzi jiftaħ il-kontijiet fil-Panama u jippjana li jpoġġi miljun euro fis-sena f'senserija. Al kuntrarju, u kif ilu jwiss il-Partit Nazzjonalista, in-nies li mhumiex tal-qalba mhux ilaħqu mal-kirjiet u ntesew mill-Gvern, tant li fl-aħħar snin Gvern Laburista ma benix kamra waħda ta' akkomodazzjoni soċjali. Fil-Corruption Perception Index, imħejjem minn grupp ta' esperti internazzjonali, Malta tilfet 10 postijiet fuq l-istudju ta' sena ilu u mis-37 post issa tinsab fis-47 post, jiġifieri l-ar post li Malta qatt kellha f'din il-lista. Rapport li jikkonferma wkoll dak li l-Partit Nazzjonalista ilu jisħaq, jiġifieri li l-Gvern immexxi minn Joseph Muscat mifni minn skandlu wara l-ieħor u għal-iktar gvern korrott li qatt kellu pajjiżna. Iċ-Chairman ta' Transparency International, Jose Ugaz, kellu kliem ta' kundanna għal pajjiżi illi marru ħażin f'dan ir-rapport u għalhekk. F'ħafna pajjiżi n-nies huma nieqsa mill-iktar affarijiet bażiċi u ta' kull lejl imorru jorqdu bil-ġuħ minħabba l-korruzzjoni waqt li dawk b'saħħithom u korrotti igawdu minn stil ta' ħajja lussuż waqt li jgawdu l-impunità. Fost il-pajjiżi li huma aħjar minn Malta f'dan l-istudju wieħed isib lill-Urugwaj, il-Bahamas, l-Emirati Arab Magħquda, il-Qatar, Botswana, il-Gżira Dominikana, il-Brunei u l-Ġorġja.